Rodri Grech li nqatel fl-età ta' 26 sena f'Birkirkara kien klinikament mejjed meta ddaħħal l-emerġenza. Dan xeduh żewġ tobba mid-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei fil-ġuri ta' Etienne Bartolo ta' 39 sena magħruf bħala l-Vojt li qed jiġi akkużat bil-qtil ta' Grech f'Marzu 2017. Xed it-tabib Thomas Armatis li qal li f'dak il-lejl irċieva telefonata li kien hemm raġel għala daqqit f'sidru. Xedet ukoll it-tabiba Rebecca Gallia li spjegat lil ġurati li Grech għala daqqit fonqu f'sidru. Meta ddaħħal l-emerġenza Grech ma kienx qed jieħu nifs u qalbu ma kienx qed tħabbat sakemm mingħata s-CPR u ttieħed fit-taqsima tal-kura intensiva. Quddiem l-imħallef Consuelo Xerri Herrera xed ukoll l-espert teknoloġiku Martin Bajada li eżamna 3 mobiles li ġew isebiti fil-każ. Sab li f'wieħed mill-mobile phones kien hemm numri ssejvjati bl-isem Ċina, Ċinistu u Raymond, filwaqt li n-numru ta' Jordan Azzopardi kien fil-mobile tal-akkużat. Rodri Grech kien instab ħdejn il-karozza tiegħu b'daqqiet ta' sikkina f'sidru. Dakinhar il-vittma kien lissan il-kliem Vojt. Fil-ġuri ħareġ li Bartolo kellu argument mal-vittma minħabba ħlasijiet marbuta ma' droga. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.